Pajjiżna għandu l-akbar numru ta' ħaddiema żgħażagħ fil-qasam tas-saħħa. Statistika tal-Eurostat uriet li s-sena l-oħra mqabbel ma' pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea, Malta kellha nofs il-ħaddiema tagħha fil-qasam tas-saħħa taħt l-34 sena. Dan meta l-medja Ewropea kienet ta' 29%. Wara Malta ġie Lussemburgu u Ċipru b'47% u 38% rispettivament. Skont l-Eurostat pajjiżna kellu wkoll 29% tal-ħaddiema fil-qasam tas-saħħa li jgħoddu bejn il-35 u d-49 sena. Dan fil-waqt li 21% tal-ħaddiema tas-saħħa f'Malta kellhom 50 sena jew aktar. L-istatistika tgħid li fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea 14,700,000 ruħ jaħdmu fil-qasam tas-saħħa. Dan ifisser li 4% tal-popolazzjoni Ewropea jaħdmu f'qasam importanti li jmiss miegħu kulħadd. 78% tal-ħaddiema tas-saħħa fl-2017 kienu nisa, 13% tal-ħaddiema kienu tobba fil-waqt li 31% tal-ħaddiema kienu infermiera u qiebel fost oħrajn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.